Logħba ballun man-nanna. Kemm ħadd gost nara tifel jilgħab il-futbol man-nanna. In-nanna kienet bil-wieqfa bejn żewġ ġebliet li għat-tifel kienu l-lasti u beda jgħidilha "Ilqa' ara ġej il-ballun" u jixxutti għaliha. In-nanna u t-tifel kienu t-tnejn ferħanin. Dan it-tifel hu bħal ħafna minnkom li tant tħobbu lin-nanni tagħkom. Għax intom tafu kemm jieħdu pjaċir meta n-neputijiet jirrispettawhom. Dan ifakkarni f'tifel ta' 6 snin jismu Michael li għalih in-nanna kienet l-iktar ħaġa importanti. Anzi kienet in-nanna tal-mama tiegħu. It-teacher ta' Michael xtaqet li t-tfal jġibu fil-klassi xi ħaġa qadima biex hi tkun tista' tfehmhom il-lezzjoni tal-history. Kien hemm min ġab xi biċċiet tal-gazzetti qodma, min xi ħadida tal-mogħdija mill-antiki u min xi oġġett qadim ieħor li sab id-dar. Michael ġab xi ħaġa differenti. Ġab in-nanna tal-mama tiegħu. Kien jisimha Evelyn u kellha 80 sena. Trid tarah dieħel fil-klassi mal-ħaġa qadima tiegħu. Michael u n-nanna iżommu id fit. In-nanna Evelyn kienet xi ħaġa għażiża għal Michael. Kien iħobbha ħafna. Bdiet tirrakkonta lit-tfal kif kienet l-iskola tagħha ħafna snin ilu u kif tgħallmet il-missierna mill-iskola. It-tfal skantaw jisimgħu stejjer ta' ħafna snin ilu. It-tagħlima tal-istorja. Għattilkom fuq dawn iż-żewġ nanniet biex inħajjarkom tħobbu ħafna n-nanna u n-nannu tagħkom. Kellmuhom, għajdulhom xi tkunu tallimtu l-iskola jew id-dutrina. Jekk taħsbu li mhux jisimgħukom, għajtu daqsxejn iktar għax dawk li jkunu nanniet ikollhom bżonn min ikellimhom bleħen ċar. Jekk jgħidulkom biex tmorru taqduhom, morru malajr u bil-qalb. M'għandkomx taqduhom biex jagħtukom xi ħaġa, din ma tkun imħabba xejn. Għax in-nanniet diġà tawkom il-kura u l-imħabba tagħhom. Tinsewx lin-nanniet li jkunu mietu u jitolbu għan-nanniet meta ma jkunux jifilħu. Jekk ikunu l-isptar, morru warawhom mal-mama u mal-papa. Meta n-nanniet jagħlqu sninhom, ibatulhom kard tal-birthday u ħudulhom xi ftit fjuri. Kieku tafu kemm jieħdu pjaċir.